Sħabbret il-mewt tal-eks Prim Imħallef John Joseph Cremona fl-età ta' 102. Cremona kien qed iservi ta' Avukat Ġenerali fi żmien fejn Malta kienet qed tinnegozja l-indipendenza minn mar-Renju Unit u abbozza l-Kostituzzjoni tal-1964. Huwa kien ukoll l-ewwel imħallef Malti li serva fil-Qorti Ewropea tad Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu u eventwalment sar Viċi President. Cremona mexxa wkoll il-Kumitat tan-Nazzjonijiet Uniti dwar l-eliminazzjoni tad-diskriminazzjoni razzjali. Apparti xogħlu fil-qorti l-eks Prim Imħallef kien ukoll awtur espert tal-istorja u poeta. Fil-fatt il-poeżiji tiegħu inqraw anke mir-Reġina Elisabetta II. Cremona kien attiv ukoll fis-soċjetà ċivili fejn mexxa l-Assoċjazzjoni tal-Infermiera tad-Distrett Memorjali ta' Malta, il-gruppi ta' St. John Ambulance u Friends of Attard Hospital u serva wkoll bħala President tal-Alleanz Français. Fost il-ħafna duri li natawlu kien hemm dak tal-Kumpan tal-Ordni tal-Mertu tar-Repubblika Maltija, Kavallier tal-Leġjun tal-Onorat, Kavallier Grand Cross tal-Ordni tal-Mertu Taljan u Kavallier tal-Ordni ta' Malta. L-għada tal-miliet u mal-aħbar ta' mewtu bosta selmu lill-eks Prim Imħallef. Fi stqarrija l-Gvern irringrazzjah tas-sehem imprezzabbli li ta' fil-qasam legali b'mod partikolari fl-oqsma kostituzzjonali u amministrattivi. Fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela iddeskriva lil Cremona bħala l-gwardjan tal-Kostituzzjoni. Il-funeral ta' John Joseph Cremona se jsir nhar l-Erbgħa li ġej fid-9:30 ta' filgħodu f'Ħall Tarxien.